Din il-wirja hija fuq xogħlijiet li qatt ma ntwerew qabel. Hija wirja interessanti u kurjuża ħafna. Il-minuta tibda issa. Dr. Katja Mikallef, kuratriċi prinċipali. Kien hemm xi proġett li inti ħdimt fuqu, illi vera għadek tożżu sal-lum għaliex iddefinixxa inti min inti fix-xogħol tiegħek. Kien meta għażilt li nifoka fuq l-arti moderna u fuq l-arti riċenti għax meta kont nistudja jiena l-istorja tal-arti ma kien hemmx daqshekk għarfien fuq l-arti moderna. Allura li tistudja u tagħmel teżi fuq l-arti moderna kienet naqa' diffiċli. U meta webbistras li nagħmel teżi fuq Victor Passmore, artist Ingliż importanti ħafna, kienet isa il-ħaġa li bidlet li ħajti. U fuq xi qed taħdem bħalissa Katja? Bħalissa qed naħdem fuq wirja ta' artist Malti, Giorgio Preka, artist avangardist, artist li kien jagħmel affarijiet ġodda, speċjalment meta kont tarhom fil-kuntest lokali. Din il-wirja nixtieq ngħid li organizzata minn Heritage Malta. U hija wirja differenti għax għalkemm hija fuq l-arti ħassir il-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija. Nagħmlu dialogu bejn l-arti moderna u avangardista ta' dal-artist ma' oġġetti preistoriċi li naħseb ħatkun mhux l-ewwel darba ma daqshekk fil-kobor ħatkun waħda minn tal-ewwel.